Il-Port Ħieles investa f'simulator li replika x-xogħol li jagħmlu l-krejnijiet. Fil-Port Ħieles joperaw żewġ tipi ta' krejnijiet. Il-kbar li minnhom M20 iħottu u jabbu l-containers minn fuq il-vapuri. Iż-żgħar li minnhom M60 jieħdu ħsieb li l-containers li jinħattu jew li jitabbew jiġu organizzati. F'dik li l-ħaddiema tal-Port Ħieles isibuha bħala l-bitħa. Il-krejnijiet kollha jitmexxew minn persuna li tkun f'gabina. Is-simulator jinsab f'waħda mill-kmamar fl-uffiċini tal-Port Ħieles u beda jintuża f'Settembru li għadda. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' riżorsi umani fih dan il-Port Ħieles Noel Sherry spjega li bis-simulator dak li jkun jista' jtejjeb il-ħiliet tiegħu u jipprattika xenarji differenti. L-għan prinċipali huwa li nużaw l-aħħar teknoloġija biex nitrejnjaw in-nies tagħna f'ambjent allura fejn huwa sikur, f'ambjent fejn bniedem iħossu komdu li jitgħallem. Huwa investiment qawwi, investiment li sar l-ewwel darba. Karatteristika ewlenija tas-simulator hi l-awtentiċità tiegħu, inkluż bil-moviment li jinħass. U dan f'ċirkostanzi binar u anke bil-lejl, peress li l-krejnijiet jitħadmu xemx u xita 24 siegħa kuljum, 7 darbiet fil-ġimgħa. U jsimula l-istess irjaħat, l-istess motions li jkollu crane u li allura l-impjegat jesperjenza. Viżwalment hija xi ħaġa tal-meravilja. Meta jtolli n-nies, speċjalment ikunu żgħażagħ hawnhekk, jistħajlu lilhom infushom qegħdin jilagħbu logħba tajjeb, imma ovvjament hawnhekk il-logħba li qed nilagħbu hija relatata max-xogħol. Is-Sur Sherry fisser l-ambjent tal-Port Ħieles bħala ħaj u dinamiku. Irrimarka li din l-azzjenda li tħaddem madwar 800 ruħ hi b'saħħitha ħafna. Hawn ħafna opportunitajiet biex jikbru hawnhekk, aħna addirittura żgħażagħ li daħlu hawnhekk daħlu joperaw l-equipment bażiku biex ngħidlek u fi żmien ftit xhur dew iħaddmu wkoll trejnijiet. Dan l-investiment jikkomplementa proġetti oħra kapitali ewlenin, inkluż it-tkabbir tat-tieni terminal tal-Port Ħieles b'investiment ta' 56 miljun euro. Il-Port Ħieles jaqgħad lil Malta ma' aktar minn 110 port minn madwar id-dinja, inkluż 55 fil-Mediterran.